allegazzjonijiet serji dwar falsifikazzjoni ta' dokumenti uffiċjali u li żamm għalih flus ħaddieħor. Dawn huma biss tnejn mir-reati li skont is-sit elettroniku The Shift News instab ħati tagħhom il-magħżul tal-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi, Lionel Gerada, il-persuna li jimmaniġġja budget ta' miljuni ta' euro bħala kap tal-avvenimenti fl-MTA ta' minkejja ir-reati li nstab ħati tagħhom fil-qorti. Minkejja l-passat ta' Gerada li hu kanvażer tal-Partit Laburista, Konrad Mizzi xorta taħ din il-kariga għolja fl-Awtorità tat-Turiżmu. Iżda mhux biss. L-istess sit elettroniku jgħid li Mizzi afdalu fidejh miljuni minn flus it-taxxi tal-Maltin u l-Awċin li hu nnefaq u uża kif ried. U allura l-aħbar li nnefqa ta' din l-awtorità splodiet ma tiġix b'sorpriża. Is-sit The Shift News svela li fl-ewwel sena ta' Gerada fil-kariga il-budget tal-avvenimenti tal-MTA sploda minn 2 miljuni għal 6 miljuni. Aktar minn terz tal-flus marru għand l-istess persuna li opera taħt kumpaniji differenti. Meta kien ippressat biex jiddikjara kif ġew magħżula ċerti organizzaturi tal-avvenimenti u liema proċessi ntużaw, Gerada ma tax ħafna dettalji. Lionel Gerada kien ammetta fil-qorti li juża fondi fdati lilu minn kumpanija b'mod illegali fejn anke uża ismijiet foloz. Ftit snin wara, fl-2007, Gerada kellu l-liċenzja tas-sewqan sospiża l sena u nstab ħati li falsifika dokumenti uffiċjali fost reati kriminali oħra meta nqabad isuq mutur mingħajr liċenzja u assigurazzjoni u bi pjanġi foloz. Ftit wara li Labour ħal poter fl-2013, Gerada kien impjegat minn Konrad Mizzi bħala person of trust minkejja l-akkużi li affaċċjaw l-ammissjoni fil-qorti ftit ta' snin qabel. The Shift spjega li fl-2015 Gerada kien ordnat iħallas 2,795 euro lil negozjant tal-karozzi wara li nnaqas milli iħallas dak dovut tal-xiri ta' mutur u fl-2017 il-kanvażer ta' Konrad Mizzi kien ordnat mill-qorti iħallas 3,300 euro għal servizzi ta' perit li hu naqas milli iħallas. U minkejja dan kollu, il-Ministru tat-Turiżmu fil-preżent, Giulia Farrugia Portelli, għadha ma ħadet l-ebda azzjoni. Anke wara li dan l-istazzjon kien affaċċja lill-Ministru b'isem Lionel Gerada lura f'Jannar li għadda. Lionel Gerada se tkeċċi, Ministru? Għandek xi informazzjoni nitolbok taddija lill-awtoritajiet kompetenti u nkun nista' nieħu deċiżjoni. Kemm il-darba? Nitolbok taddili minnu fih l-informazzjoni kollha u nwedek issa quddiem l-istampa kollha li nħu l-passi neċessarji fil-konfront tal-individwu. Kien Kutajjar, Net News.